Nilqakom għal tal-episodju tal-lum. L-episodju tal-lum ma' Mark Doneo. Mark kiteb diversi scripts għat-televizjoni u għandu diversi stejjer xejdilna. Flimkien miegħu diskutejna daw l-istejjer u ħsib warajhom. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. ħat s-sinkja jew? Għara ħaj s-sinkja, le? Xalla zommu. Għalaj? Għan s-sinkja lu jene. S-sinkja jene force of habit. Tlaqna? Nirringrazzjak Mark tal-li għajt l-istedina ti. Nirringrazzjak jilek tal-li ġibni law. Xtaqt insaqsi kif jiġuk l-idejat biex tikteb l-scripts. Biex għajt tal-li tal-isteditni jaw. Uħda ħabba l-podcast tijak l-uħra ħabba l-posta xkun. Vera cool. Hobbom il-keyboard si. Nistaqsi ħin bil-kom fejn Madonna ġabom daw. Nakta warajk ek vera sexy. Anyway, ċan sejt saqsejtni. L-idejat fej. Min dejjem sajjan, ta' minn dukont l-iskola, naħseb anka ma ta' konna primarja, tkun it-tip li tħobb tirrakkonta l-ħutek, anka ġif tivvinta, tikdeb. Kulħadd jaf jikdeb ġifieri tfal jekk tkun għamil xi ħaġa ħażina u l-parents jgħidulek xi ħaġa ħadd ivvinta. Imma minn dejjem inħobb, speċjalment meta taqbad tirrakkonta xi ħaġa u jekk ommok kunet taħsar il-platti u tieqaf u ddur u tisma' dik l-idea li qed ngħid huwa interessanti għal ħadd ieħor minn dejjem kienet taffaxxinani. L-iskola mbagħad mod ieħor jew tajt iċ-ċajt pereżempju jew tajt offxha minna llum. U kont tajjeb fl-English fil-compositions minn dejjem naqra. Il-comics man. Comics. Kħobbhom il-comics inti? Nfaddalhom. Aħna kif ġejna mill-Awstralja fis-73. Naħseb l-ewwel oġġett li xtranna id-dadi biex iżomna kwiti tal-Marvel. L-iktar li kont inħobb jiġifieri growing up 2000 AD. Imma ħajti comics. Spider-Man, 2000 AD, ġifieri Judge Dredd, Strontium Dog. Inti bil-lemma comics kbirt. Daw l-istess ta' Spider-Man id-DC għalla, imma l-iktar li kienu jixtru li tal-Marvel ta' Spider-Man l-iktar. Daw strina 2000 AD. Kien ikollhom l-istejjer jew tibda tispiċċa dik il-ġimgħa, jew inkella titkompla fuq pereżempju 3 ġimgħat jew 4 ġimgħat. U tal-Marvel kienu fantastiċi żejjed ġew moħħi Spider-Man nafra ġarieħel. Ġiri per eżempju taqra comic man. Unbat taraħ fuq kartun ikun viċin, unbat taraħ fuq film ikun totalment differenti. U dik l-industrija tagħna. U min jaħdem bil-comics, ġifieri l-version tal-comic ma jela baħat, speċjalment il-novelli tal-adulti. Hemm recently saru films, ġifieri adaptations li jinnarom acceptable ħafna, però jiena mhix fejn aħraġ fuq dal-affarijiet. Nitnejjek li pereżempju jiena Superman kellu diblu ma kienx dak xi importanti xkullu. L-istorja tal-istorja, għax bidlu mbagħad jagħmluha pereżempju jien naf minn fuq fil-kartun għal-film totalment differenti. Jekk ma nkunx naf hemm ħafna stejjer, hemm ħafna films miktubin fuq novelli popolari. Jekk ma nkunx qrajt novella inxalla żobbi kif tispiċċa. Jekk joġobni xi film jew lej interessani, u mbagħad min ikun qara l-novella jgħidlek imma dak il-karattru kien naqra iktar pereżempju jien naf kattiv mill. Ma kif tolqotni l-istorja ta' dak il-ħin. U jekk jista' jkun peress li għandi attention span żgħira, qasira, ma rrid stejjer twal. Novella pereżempju ktib oħxon. Qabel kont nitħajja ngħidu l-istorja kien tidher interessanti, imma Madonna kont nitlef l-interess ma ngħid. U minn hemm dik nikteb l-istejjer fil-iskola, ovvjament kont nagħmlu il-compositions, bħalma tagħmel il-comprehension. Mill-lider kont tajjeb fil-compositions, għax dejjem kont iġib fl-English dejjem kont tajjeb għax kont naqra.
U meta ngħidlek naqra comics biss, imma still li kont imbagħti fil-colloquial language ngħidlu jien, ġifieri meta flok nikteb il-kelma sħiħa, nikteb kif jgħiduha. U s-ser li kelli l-iktar li bajt niftakar tal-English fuq l-iktar li kien jikkorreġini, colloquial language. U l-istejja li kont nikteb kienu tuna per eżempju il-composition siftakar, kienu tuna tlet choices. A day out with the family, my new dog. U niftakar l-ewwel darba fil-form 3 ġraddi, żitt tajtilien. Ġifieri ħriġ kompletament out of subject, għandi 3 subjects, 3 titles fucking boring minn daw jien naf, a day out to sea. A trip with the school. U ktibt a day on the moon jien. Ma kienx waħda mit-titles għat tissajtin il-zopperiet, tini Zero, ma day on the moon. Ġitni di għadak il-ħin. Tkun tajba. U ktibt l-għalek intani il-pitazza domandi. Kont inġibu għalla kont nafsa saqsini. Veru, ma. Ġitni di għadak il-ħin li għaskienet day on the moon kien il-ħsibijiet ta' raġel ġol cockpit qabel jeżiljaħ fuq il-qamar, mbagħad fl-aħħar nikxef li dar-raġel kien Hitler. U dal-ostja ser, aqas fih, ma fl-aħħar flok ktibt Adolf Hitler, ktibt kull jom unsejx kien kull jom u Viera. Għat il-ser ħajenduna li da Hitler, manduna. Ma minn hemm diet, kien tani full marks, ġifier pereżempju jekk full mark kienu 10, kien tani 10 plus u beda m'għamel eloġju qudiem sħabi li da whatever. Imma minn hemm bdiet l-idejat minn kullhom kien jiġu, meta tbagħt tikber l-ewwel darba li vera għad ħanikteb, ġifieri qed nitkellmu fi żmien ovvjament xelerejn 1998. Min dejjem ħobb nirrakkonta jew Bużullotti jew lil-mara jew stejjer taf x'idea ġietni u dawn Madonna dejjat fejn jiġuni, l-iktar li jiġuni l-quddies. Il-mara tiegħi reliġjuża jiena m'inhix. Imma meta żewwiġna kont ħlift. Kont wetta li bħal speċjalment nħabba l-kunjata, kelli Alla jaħfir l-kunjata, kont nħobba mens kienet tħobbni għaġeb. U ma nkunx inkun disappunta. U il-gallerija tal-kunjata kienet faċċata tal-Knisja ta' Santa Teresa. Allora jekk aħna ħirġin mill-quddies kienet tarana u kienet xi mejda ta' point ossja li toqgħod fil-gallerija. Kienet tiggustana bħala kopja miż-żewġa ħirġin mill-quddies. Flimkien tara nies ħirġin tara ħarġu tfal. Fuq hekk biss ġifieri niftakar ġieli konna nkunu pereżempju miġġieldin ma mhux magħha quddies għax kont fil-bidu kont kornut nara. Imma mhux għax m'għadniex, ma mhux daqs qabel ma tafx kif anyway dik storja differenti. Kont nipparkja karozza, u at least noħroġ magħha tarani biex ma nidisappuntax il-kunjata. Mhux il-mara, issa il-mara ġifieri il-fatt li kellha mal-mara mhux ħabba żobb ta' quddies u affarijiet oħra. Għax fil-fatt meta mietet Rosie ma bħajċi quddies magħha u kellna ftit problema fuqha jiena u Louis speċi. Imma jien onest, ġifieri kont ngħidilha kont taf il-quddies lu. Kont immur, ħabba omma, mhux ħabba fik, ġifier ħabba fik hemm affarijiet oħra x'nistgħu nirranġaw jew le. Imma li mmur nagħmel 3 kwarti jew sija whatever. Nisma' li għamilt 5 snin nisma' kuljum għax l-iskola fejn kont immur ta' Santak ta' St. Paul's Missionary College. Kuljum, il-quddiesa il-ġurnata kif tibda bil-quddiesa sajjan. Kuljum, nafa blamment, man, quddiesa blamment ngħidlek nagħmlu wessa, blamment kelma b'kelma. L-idejat minn hemm kienu jiġi, kont ikun hemmhekk bil-qiegħda dak jgħid jaħasra u moħħi jorqod, tiġini idea u meta aħna ħejġi ngħidilha lu. Taf xi idea ġietni jkun hemm u ta' xelerejn minn hemm diet. U tant kont dejjem nirrakkontala stejjer hemm biċċiet law biċċiet mhux is-sojla kollha għal ġifier ngħidilha f'sentenza. Għax ikun hemm tifla tmut għax dak kien għaddiet it-tiktibha kien għadu l-bidu. Il-bidu għalina 98 jew 97. Tal-computer ġifier qas kellna computer id-dar. Fuq hekk kienet xatt deċidiet li nixxu write it down. Minn hemm dejt nikteb. Mbagħad isu ġiet mhux vizzju għax I'm on record ngħid u nqpa' ngħid li ma ħobbx kieku nista' nevita li nikteb għax tant ktibt mbagħad minn xejn hemm tant ħanajt hekk għalaw mar tajjeb dak. Dejt nikteb mbagħad ktibt rispettu l-ewwel, mbagħad mhux 5 episodju dak kien 5 biss. Xeli, mbagħad ktibt 5 oħra 6 oħra warajh. Rispettu l-ewwel, mbagħad le nagħmlu ktibt xi 26 żewġ sensiriet ġifieri
Tajjeb kien. Għandek iż-żmien. Ejja ngħidu kien tajjeb, għallek iż-żmien kien tajjeb ħafna, għadhom ħobbuh in-nies. Lucky lady ġifieri. Imma l-proċess li tikteb tantu lonely. Idejjaqni, dawk is-sijat twal waħdek ma moħħok mbagħad jien niddejja, ġifieri bil-forsi bid-deadline, titlest mhux qed nikteb u meta jkun lest dak iż-żmien le, dak iż-żmien titlestih episodju, ġifieri titlestihom 10 u allura rabbejt qisu il-kelma mibeda naqajjeb sa ma kważi le l-kitba, minix fan tal-kitba u ktibt tajd li allura għax ma qabbaċ li l-ek tikteb jew hekk. Issa għen għatta qabel dik, ġifieri tinstema naqra arroganti, tinstema weird, najda jien. Imma imbagħad biex joġobni xi ħaġa jien, imbagħad ħafna. Ġifieri ġib l-iskript inti, sajjen tgħidli u jien onest, mhux sama ġarek qalbek jew lek, ġifieri imma onest miegħi nifsi l-ewwel ħaġa u ġett nirrifjutaħ, u niftakar nirrifjuta ħafna affarijiet. Ħafna. Tant irrifjutajt li fid-dinja żgħira tagħna ġejt magħruf li asshole ma jaċċetta scripts. Ma jgħid il-verità. At least jekk ma ngħidha ma' ħadd miegħi nifsi irid ikun true bħalma jgħidu, ġifieri ma rridx nagħmel l-oġġett, ġifieri l-acting qed nitkellem mhux fuq għax dak li kien jogħġobni biss jien. Mhux li li tiġini l-istorja. Għadħajja tagħmel biċċa, pereżempju, tagħti bullet points lill-atturi u mbagħad jagħmlu li jridu. Le mhux l-atturi żomm. Tagħmel bullet points. Meta rrealizzajt kemm veru noboda l-kitba għat da l-aħħar sensiera li ktibt kemm indum ħaj. Niftakarni ngħidha, ġifieri għaddejna minn very very bad time, sija bħala relationship mal-mara sija jien mentally fi-2007, kif lessejna Mirjana Koljero. Da l-aħħar daqshekk jiena ma nikteb għat-television sa jien, 2007. L-aħħar li ktibt għat-television, issa kombinazzjoni ġej bdejt nikteb. Meta ddeċidejt li nikteb il-films hija version ħafna sa tat-televiżjoni min, 120 paġna kemm, satej għaddawn niflaħ nagħmilhom, però xorta għad ħanara jekk l-ewwel film li ktibtu waħdi l-istess, imma ma kellix deadline, ma mhix deadline. Tkun ma fuq. Allura isni supportajt nagħmlu, ma ħadd speċir xorta, xorta deadline, imma għamiltu waħdi. Meta bdew jippreżentaw dal-Madonna fondi mill-gvern biex jgħinuk tikteb jew u tħaltilawk għal-Weeping House, għal-Emdar il-Qara. U akkwistajt 10 liri biex jgħinuk tiżviluppa l-istorja, l-ewwel ħaġa li għamilt mela din ma niktibix jien. L-idea tiegħi issa bħalmat li inti tagħmel bullet points, ma kienx bullet points imma viċin. Imma tajta writer, u mbagħad tmur għand writer consonant li jgħidlek isma' di u tirranġa fuqha l-aħħar version tiegħi. L-ewwel version u l-aħħar version tiegħi, jiġifieri. Imma l-idea ta' dawk il-paġni bojot, dak is-sija twal billej li tkun waħdek għandek aptit jom għandek xabtit titlesti dika eliminajta completely. It's the way to go, ta' sajjen, ek għandek tikteb, għandek tikteb waħdek, anke ekkun fucking genius sabiħa li t-kollabora man nies. Mux biex taqbel ma l-idejat li jtuk, imma aħjar jgħidu, aħjar bnidem jgħidlek, ma jmuċ naqak mini da. Da li tajba, kil-ħina, u bat forsi jiġi Mirko jgħidli, ma jmuċ naqak mini da. Zopp, għanna t-nejm, xaħġa fakjati għam zgur. Ġifiri, etik taħseb. Ħalli toqtlu xorta faxħina tajt inti, imma il-proċess li jett kollabora man nies sabiħa, toġobni immens. Ek, bis. Jena, bħalissa t-namel xabba interviews il-nies u l-intaqqa ma nies u għek, u ġiri noqt niktibom l-affarijiet, bat tibda t imma stja. Kultant ikunu outlandish men jidu l affarijiet strambi. Min? Fil-program tijak jidu affarijiet strambi, kif jistajkom? Li namel, apparti il-program, imma nintaqa ma nis jibatulak nis, per eżempju, minnu xintqajt ma wieħed għalli li sab xi ħaġa,
jikol xi ħaġa fuq il-mejda men, għambat tibda tgħid ħalla di fil-program. Ġifieri outrageous iktar mill-outrageous. Eżatt. Għax imbagħad isma' UFO sem footage alla data u affarijiet oħra ma affarijiet ta' paranormali hija hard men tu kif nagħmad ngħidlek to accept to believe. Jien ma rajtx, jien rajt UFO, rajt, imma din nixtieq nara. Biex bħal speċi jiddaħħal subajk ġol ferita. Tal-paranormal. Bat meta tiġ biex ma daw l-isteri som stejjer men, kif fictional men kultant. Li għara, għaw minn iżejjed, sajn, tiġi tgħid li x'għaw minn iżejjed. Per eżempju, l-antiki. So, kull min jirrakkonta, per esempio, jien naf li għandhom inkwatru ta' San Giuseppe o San Giostio u jisir ix-xitan in-nanna tiegħi mejta llum. Insomma, kienet ħajja xorta ngħidha, imma mejta. Inbidel xitan u bata tieħdu foxka Amanda, per eżempju, kella jgħidilha ara ma tikxifx fejn qegħdin il-flus. Narhom eżaġerati, narhom ġifieri li inti tħoss xi ħaġa, jew tisma' xi ħaġa, jew tara xi ħaġa, jew dawk narhom plawsibbli għax għalkemm ħafna affarijiet ma tispjegahomx. Imma stil kieku kellek taħseb vera deep iktar easy nemmen li hemm alien milli li hemm ghost. Sewwa, qatt ma rajt alien, qatt ma rajt spaceship. Cool kieku tara spaceship, cool ta' veru. Imma ma rridx nara waħdi. Nkun nixtieq li jkun hemm xi ħadd miegħi jew il-mara jew xi ħbieb jew ikun hemm xi ħadd jinnaf ma nafux xejn. X'għedlek hawn mhux qed taħlom ta'. Għalhekk. Anke jien naf anke ta' tirrakkunta, nirrakkunta lil xi ħadd sena wara, nibda niddubbuta li nifsi jekk inkun waħdi ħad drink pereżempju jew pejjib xi ħaġa dak veru ma għax l-antik meta noqgħod naħseb meta konna tfal l-affarijiet li smajna u rajna d-dar. Jien trabejt il-belt bħalma taf dar antika ta' kavalliera kollha ta' kavallieri. U dar sabiħa kbira, kienna l-ispazju li rridu, ġenna tal-art kienna hemm. Imma kienet weird. Kienu jiġru affarijiet weird, ġifieri jinxtalu jintfew switches, jew tismagħhom jinxtalu jintfew switches tgħid alla kemm weird. Aħna konna nafu li pereżempju jekk jinxtal it-taraġġ waħdu li ħadd ma xalu, imma jekk tgħidha pereżempju bħalma tngħidha lilek tgħidli ejwa men. Xar switch, u vera. Daqshekk ma fija xejn, però kellna. Ifhem. Ħaġa stramba. Jekk tiddekkum waħdek u tirrakkunta xi ħadd, jekk tgħidili inti li ġrat li tgħid dar men. U xar id-dar waħda ngħidlek alla ġo moħħi nipprova nsib minn ma ngħidlek biex ma jinnaf. Loġika internu. Mhux hekk. Minna jgħat li jisijin, minna marrit. Imma l-affarijiet li ġrawna il-bed mux kollox, imma affarijiet li għalija they defy logic u ma stajx nispjegom. Illum meta ħares lura għax jien qiegħed on record ngħid ma nemminx bil-ghosts. U tinstema stupid kważi ngħidha jien u mbagħad noqgħod nirrakkonta ismu taf xi ġrali darba da jemmen jew ma jemminx fil-ghosts. Il-verità hi bħal attitudni li għandi li Alla, per eżempju, li aħna trabbejna, u misir mhumiex reliġjużi xej, qatt ma bellawna reliġjon, imma trabbejna sija l-iskejjela u Malta bil-forsa, trott is-salib, Ġesu għamilek, m'għamilx hekk, u il-kulleġġ sekondarja, dawk bħal speċi missjonari, very, very good people, il-maġġoranza tagħhom, għax kien hemm beġ żgħira ħżiena fi żmieni, speċa fuq l-aħbarijiet ġifieri mod ngħid xejn ġdid. Imma l-maġġoranza tagħhom ġifieri good people. Imma men reliġjon biss u disa kuljum. Imma l-attitudni li għandi lej mhux lej reliġjonijiet li ma jiġbunix, organized religions ma jiġbunix. Għandi again storja oħra. Imma lej Alla għax jgħidu li għati li jgħid m'hemmx Alla, nieħos li nkun prożentus. Li ngħid l-Alla. Kif ħadd kun taf li m'hemmx Alla. Ma nemminx li hemm Alla jiena, però ma il-possibilità li hemm teżisti wkoll. Narhom jeżistu minn daqs jiena. Ġifieri bniedem li b'mod kategoriku jgħid li bis-science kollu li jaw li fih nemmen, jien fis-science biss nemmen. Iktar ma tiskopri rajtom ir-ritratti pereżempju l-filmati l-ritratti tal-aħħar tal-teleskop. Il-ġmiel.
U kan tħossok żgħir u insinifikanti. Isni minna marrit ngħid l-ewwel darba x'kien hemm? X'kien hemm qabel, Min għamel l-ewwel imbuttatura? Dik tfixklek hemm. Qatt nisma' l-aħħar darba l-daw Tyson li jitkellem ta' x'ismu tan-NASA. Insomma, li kien hemm xi ħaġa qabel li kienet edha uphill u mbagħad niżlet xi ħaġa kienet u right? La ma tkunx taf. Ma tkun ma tafx hemm dan possibbli hu. U ma tixkum, again, speċjalment bħali li ġifieri ma studjaj xejn, ma min espert ta' xejn, mhix xi ħaġa li taffaxxinani biżejjed ngħid li ħan istudja din mhux hekk. Jiena anecdotal u għax jogħġbuni l-istejjer bħal ma kont qed ngħidlek. Imma mbagħad tisma' nies jiena darba u hemm ħafna dak tidħol fuq YouTube titbellaħ bħal Jordan Peterson. Le, xil Madonna jismu dan. Ħan insa x'ismu, ma kell għandu intervista tajba. Piers Morgan miegħu da. Ma Hancock. Hancock ta' x'ismu tal-piramidi u hekk. Mela mhux hu le. Dak ieħor Bużulottis ma jfirra kontest ja Hancock. Mbagħad niftakar ngħidlek, imma jitkellmu fuq il-famuża Big Bang. U dan ġifieri anti-God, speċi mhux ati u imma science. U Piers Morgan għana żobbu. Imma Christian. U ma ġiretx miegħu, però baqa' jgħidlu imma qabel dik, u dak jgħidu imma qabel dik. Ġifieri l-ewwel point fejn hu. U tgħidli xi ħadd minnhom kellu raġun, kif jista' jkun? Kif tkun tafu dik l-attitudni li għandi l-ghost, la mhix kapaċi nispjega, ma rridx ngħid b'mod kategoriku li hawnhekk mhix xi ħadd. Sewwa b'mod ħażin jew ma difnuh bil-maqlub. Madonna jew taħ xeba qatlu ħadd ma difnu u b'xi mod baqa' għandu unfinished business, la ma nafx. Ngħid ma nafx. U hemm affarijiet oħra li jista' jkun hemm logical explanation. Li kien jiġri li jenna speċjalment li id-dar tal-belt, hemm affarijiet li dwar ġieli rajtu dwar. Ma nispjeg le. Ma di marx nirrakkunta, għax ma rakkuntajt għal ħadd. Imma dwar għax dwar. Waħda mill-aħħar episodji le, waħda mill-aħħar episodji. Qabel iż-żewġ, qabel tlaqt mid-dar li qajjimni dawl, qajjimni ġifieri kont rieqed dawl. Daw, ġifiri, bħalma ta' jamlu l-aktorċ majnek. U tiqpa ta' ek, dak it-tip, kien qiegħed ma' Guadarobba. Ma darba biss, xi pijal oħrajn kienu affarijiet li ġrawna. Ġifiri, kien għamil rijak metaħħa Steve Daly ta' Sharpshooter, right ma' right, ma' whatever. Di waħda minnu. Aħna konna fejn sa' sabateo dak iż-żmien, qed ngħidlek ġifieri late 80s. U organizzajna competition bejn jiena ħejja u erboħra. Konna jinna ġejjin biedi li ħanamlu li kbir. Is-sibt, ma jdejjana ħadd id-dar għandhom jisfel kanna. Insomma, biex ma ntellifx tajna, jiena kontrik da kontra da, u l-ewwel logħba jiena kontrik u tlift l-ewwel logħba u jiena kelli dak players kont nisbaħhom jiena għalhekk kont fissat u tlift l-ewwel logħba ġifieri lajt. Imbagħad da żobb ta' ballun. U ħabbattu bir-rabja u kissirtu. U l-unika ballun li kellna ta' Sabateo. U daħija u sħabi ma il-ostja xamlu, għattilom u għammu nixilkom ballum. Ftit il-bot minna kienem stationary, u dak t-xijin naften sens kont t-xi ħamsa, whatever. Mort nixilom il-ballum, sakem ġejt, insib, liglom fej, diskrivi la kifin id-dar biex forsi tifem, ma kienu imsakrin xaħat sakkarom fil-kamra fejet nilabu. Sakkar il-bib ta' barra tal-bitħa, għax bejn tidħol mill-bib ta' barra tagħna. So għandek l-entratura, bib tal-bitħa, il-bitħa u mbagħad fejn konna nilagħbu aħna games room. Astja l-antika. Immaġina palazz antik. Isek tħad fojer minn daw il-butik hotels illum. Kif tidħol hekk għandek dik l-intrata u saqaf ma jkollok, kula lalla. Insib il-ħuti u l-daw. Jajtu miegħi. Qed jgħidu ma' xi ħadd li kien qiegħed fix-xaħt fuq li sakkarhom, imma li qed joffendu, u qed ikellimhom lura u jien ġej lura bil-ballun, sopp qed jgħidu. Sewwa, u qed narhom qed kif taħtu u rawni, ġifieri l-istorja kienet li jien sakkarthom hemm. Sewwa bdejt nitfallhom lil ma' minn fuq mix-xaf tal-bitħa. Bdejt ninkihom u kellmu lil xulxin ħażin. Jien naf li mhux jien kont, tifhem? Issa għattilhom forsi kien Mario
ta' ma ġebna jew hekk imma huma qed jgħidu li jien, ostja. Dik waħda mill Ġifieri affarijiet li ġraw mhux dwar u binar u niftakar mbagħad dakinhar stess. Għadna ma lissa nfittxu d-dar għax hemm xi ħadd u missier dilettant tal-armi tal-kavallieri ta' Malta u xwabel u storju hekk u kulħadd qawwa xabla xi lanza u l-alla. Xew għamilna, sħajna jien ta' daw ta' jien blajtin. U nduru d-dar kbira cool. Qgħod iddur biex xwabel biex insibu l-ost. Jew ma sibna l-ħadd. U l-banju kien bl-ilma pereżempju jinħasem missier u ma jbattax l-ilma. U nfittxu biex xwabel Ġorġ. U ma sibna ħadd, mbagħad għadna taf x'nagħmlu. Għadna issa naqblu l-żrabi, kemm għandna żrabi aħna bejnietna ma niftakarx eżatti kif kien. Nagħmluhom hawnhekk fl-entrata, nagħmluhom pattern li aħna nafuh. U noħorġu nagħbu barra. Insakru għax jekk hawn gows hekk hawn xi ħadd sa jgħaddi bil-forsu sa jfixkeċi. Hekk kien il-pjan. Uħriġ nagħbu noli u daqqa jew l-alla kienet waslet uħti mbagħad mix-xogħol, uħti kienet taħdem is-sibtijiet. Waslet mix-xogħol u dieħla, le, tidħolx raħ minnek uħti x'jallox ċaltina ġejja mix-xogħol daħlet. Wasti u s-saben kienu kollhom gerfxin. Kollhom gerfxin sajjan kienu. Ejja, issa tgħidli mela kellkom mhux ħadd iddana jgħidlek ejwa jista' jkun ghost ukoll. Imma my point is li huma bdew jgħidu li inti. Imma ta' żraben lejhom baħ ta' żraben kien post. Kien wara li jgħattilhom jiena mort nixilkom il-blala, mhux jien kont, imma xi ħadd kien. Ma allura xi ħadd id-dar ejja nfittxuh dik kollox wara li ġejt. U di l-idea tiegħi kien ta' żraben għattilhom mela hawn xi ħadd. Nagħmlu di żraben, nagħmlu trepp ejja. Ma kienx hemm fejn joħroġ ħadd. Le. Ġifieri da. Ma naħsibx jista' jkun ta' jitnaf xaħt jaqbes minn bejta l-liħor, imma jien la naf ma nafx. Għalina dak il-ħin ġifiri kienet weird, wicked u wild, għaxa ta' kem la jatna u rżaqna ma tħalġi d-dar. Il-fenomenu jisu jaħdem mod stramp minn, meta tibda tisma l-isteru tara l-isteru ta' barra, jisu qed jitrikjak kif jaħdem. Kif qed nara jiena mill-aspett li kif qed nara pereżempju tisma' minn qalbu taraġ minn kellna wieħed hawn bit-tfal tiegħu ikunu qed jitkellmu bejniethom ikomplu sentenzi men dan mela fucked up l-istorja. Toqgħod taqra l-istejjer u tisma' random. Bekk isnajt ħafna minnu it's in the mind, isnajt l-għora tal-in the mind. Li moħħok ila bitriks fuq bil-garanzija li moħħok speċjalment jekk kun waħdek. Imma daw l-events li qed insemmu tantu ma random. Mhumiex unique, jiġifieri dal-alien dal-ghost m'għandux modus operandi ħlief tant jagħmel affarijiet differenti. Il-poltergeist iċaqlaq l-affarijiet, pereżempju jien qatt. U dawl ukoll. L-aħħar tikklassifikaw poltergeist ma' dawl. Jien l-espensi ta' dawl bħal matlek, darba ġrat li qatt ma ġrat iktar. Imma ħana jgħidlek pereżempju għax anke diku di adult, ġifieri żgur kon żewwieġ, jiena missieri għadu ħaj, nħobbu naduraħ ovvjament, u mhux jiġifieri qed nifilmex kieku kien moqran għedlek missieri moqran ħajju mejjed. Ma missieri good guy. Imma caveman. Barman il-belt ġifieri la xitan la u ma jgħidx Gris, jekk jaraħ iswed jew abjad, m'għandux triq tan-nofs. La reliġjon men aħseb wara kemm se jgħidlek li ra gowsda. Jora raxijejn. Daw master of non-bullshit believer id-dadi. Ġifieri daw l-affarijiet, he will shoot you down. Jgħidlek ijaf, men, tkellimniex ma. All right. U barmen, tant jisma' fucking bullshit u stejjer, whatever. Imma meta kien bieħ il-bar niftakar għamel perjodu, konna adulti diġà. Konna naħdmu diġà. Kien jaħdem xi 3 ġob f'Salt u l-art nej kienu f'Salt. L-art nej kienu kien jaħdem is-Sarina Coast Hotel barman. U daka sakemm tala iż-żabba naf is-satejt li tlata filgħodu dejjem, kellu transit, il-transit kien tiegħu. Mat filgħodu irid jieħu xi tfajliet tiegħu tal-fabriki ngħidulhom jiena, San Juan. Immaġna kemm kien jorqod u għamel darba tagħmelha darbtejt li għamel stretch ta' jien naf xarej kien tfarrak. Ġifieri kienet tkun jien konna narawh li kienet ikun infarrak. Darba qal kien tirat alla ommu li għandha l-istejjer tagħha dik il-Madonna Triq u il-van kien vojt, kien sejjer lura dar mis-salina bejn hotel. U kien hemm xi ħadd qiegħda fuq is-sitta wara. Ġifieri mirror
delu li raġel fis-sitta wara, dadi jirrakkonta li ġibat il-handbrake, għax ħasdu dal-ostja, dadi tiegħi ma jibsa minn xejn minn ħadd. Anyway. Fetaħ il-bieba, ġifieri huma l-ġem tal-bieba, dadi ma jżomm xarmi. Iżom turnavit kbir hekk isfar, għandu handil isfar, turnavit jekk wafqek pulizija, turnavitu, mhux arma. Imma kien iżommu mal-biba u jirrakkonta li ġibet il-handbrake, fetaħ il-biba qabad it-turnavitu qatt ħares lej il-van minn barra l-van b'żob ta' turnavit, għax kellu raġel ma kien hemm ħadd assolutament. Bad dan biex irrakkunta ħjiena għax Imma xokjata. Da skollu xok biex irrakkunta li xaħat, anka dik kienet big deal għalija jien li missieri mhux dak li poġġej li kien jgħidu kelma, ħu drink ma la kien jixrob. U mhux talkative ħafna, u jekk ħajdlek xi ħaġa, speċjalment illum issa li kiber xi ħaġa mill-passat ħobb jirrakkonta. Imma dak iż-żmien ma kienx talkative, il-fatt li kienet jirrakkunta li di wkoll kienet telling għalija. L-istess storja fotokopi tagħha ngħaddi minnha jien. Għamilt perjodu. Again, apparti il-problemi li kollu ġo moħħi fakjati minni għax id-DNA tiegħi alla ħażin. Konna nirrehearsjaw, konna iż-żmien tal-musicals, konna nirrehearsjaw għal-alla u production week. Illa, asna fixin konna marru d-dar. U kont naħdem, ġo iso fabbrika tal-ikel, imma kont naħdem waħdi, San Juan, ġifieri il-post kont niftħu jien, nixtri ħaxix jien nsajja jien, kien kbir il-post, lonely, waħdi, sajjen, solo. U kont nirrehearsja dan l-ostja songs tal-musicals u ġizmin, da żmien partikolari li kont imkisser, ġifieri nispeċċa minn rehearsals ma nafx. Flok kont imur id-dan ħanorqod fuq il-post ħallet li sinqumaw, kont ikun imdamdam. Waħda minn l-għara affarijiet li kont nobot li kien qabbadni fucking depression. Mhux ix-xogħol u x'inhu, I don't mind. Imma waħda minn l-affarijiet li kont nobot nagħmel f'dal post. Di l-ostja fabbrika tal-ikel. Meta kont insajjer it-tiġiġ, kont insajjer it-tiġiġ ġo Borom, gbarek. Kenna waħda, anyway. Issajjer l-art natfu, niftakar meta kont innaddafa l-Borma, tant tidħol nofsok ġo fija di l-ostja Borma. U kont nara li nifsi naħsar il-Borma u ngħid, again, bir-rispett kollu lej kull min jaħsar il-Borom fġieħ id-doluri. Imma jien l-onestak titlob li ngħid dak iż-żmien kont nidher kif spiċċajt ħaqqan. Rasi bil-maqlub ġo Borma u dik kienet ġejja wara li jien dejjem ħdimt qabel dik kont naħdem għamil 13 sena naħdem fil-fotografija. Eżatti qabel dal-ġob kont naħdem fil-fotografija. U kien naploda bil-qatt keċċejt mix-xogħol. Keċċejt mix-xogħol unjust li qiegħda fuq it-Times, dejjem artiklu fuq it-Times li mbagħad fiċċejt bis-saħħa tal-Labor Office dak iż-żmien, fiċċejt minn keċċini moqran kollu, jalla jisimgħu podcast tiegħek x'tajjeb għalik qed ngħid moqran. Kien keċċa lil ħija għal xejn, ġifieri bil-qorti mbagħad kienet waħlu multa bla bla bla. Imma persi kont bla xogħol u l-ewwel darba li bħala adult kont bla xogħol ħadmitni ħażin hija, ħadta ħażin. Allora l-ewwel job li ġi tal-kxina niftakar min għamel l-interview, is-sit Robbie D'Emanuele Kanadis, bajt inħobbu tal-lum. Indun għalli man, you're overqualified for this, you know. Ma peress li kien jiġi teatru kien arafni sort of hekk. U għatlu għalli teġi sa kemm issib job ieħor menna għalmek u nitbażwar għallu titlaqli. Għatlu it could happen here, Rob. Għatlu imma u xinu, naqal do it. U kien ħaddimni, kont truth be told, moħħi bada jgħidli li xin namelaw. Again, nistama forse naqasili jew naqa, I don't know, imma dik kienet il-verità. U l-għar momenti kienu jkunu ġodi z-zob ta' Borma, sajjen. Borma kbira, kif nindaħħar rasi fija biex nilħaq il-qiegħ? Il-ħin ngħid, għana naħmen. U hija bad nidwejja, fucking sħaba sewda, whatever. Darba tnaħsilha kif noħroġ rasi minna. Dak iż-żmien kont ikun mbażwar, kont tajjin, minn kullhom kien kont tajjin. Xi ħadd jgħidli, Mark, ġew widnej, apparti li smajtu minn ħassejt nifsejja ma' widnejja. Ġo fabbrika vojta, jien waħdi. Mark. Ovvjament m'hemm ħadd hekk. Fil-post San Ġwanda, meta nirrakkonta lil Robbie lil-bosa whatever.
Fej, eżatti fej kont qiegħed, għax għalli hawnhekk saru ħafna renovations u għajna ħajta minn kienu toilets. Għajlinu toilets għamennijom hemmhekk, kienu qatlu kok Taljan. Astja. Fuq il-post għajdli, u għajatlek ngħidlek u lex għajatli u imma mhux cool bħala storja, ġifieri jiena lija this is the truth. Ek ġara nafu 100% li xi ħadd għajatli. Imma kont waħdi. Ir-riħ ukoll. U r-riħ l-iktar fucking werrek għax jien naf tisma' xi ħaġa forsi nafu erzaq xi ħadd barra jew kelpu tajt jom mejtitli. X'għamilt fuq għaftek jiġifieri still. Ara, dak il-ħin niftakar li ovvjament waqaft id-dur u tfittex, mhix it-tip li sa ngħidlek jiġifieri bżajt u tlaqt id-dar, mhix it-tip, imma tiġġamja. Niftakarni ġifieri. Titħossa. Ej, le, u baqgħet miegħi għax jien għandi ħafna x'nirrakkont, imma din da baqgħu. Però qed insemmijilek u nsemmijilek flimkien ma tad-dadi biex infihmek li qed tajt li ghost da temmen fi ghost ngħidlek mhux qed ngħid li ghost, mhux qed ngħid li mhuwiex, imma naf li moħħi kien iffakjat. U kont waħdi, ġifieri kont għajjien bħalma kien għajjien missieri u di storja li ħadd ieħor jirrakkontaw ukoll jgħidlek iva men ġieli kont niftakarni konna nkunu tarzna, naħdmu konna nkunu jew fis-sekra, jew nkunu pejpu xi ħaġa jew għajjanin. No, sajjen, inti għandek explanation, inti xina m'għandix. Bħala stejjer, sbieħ. Ej, mhux hekk. Biex tirrakkuntom. Bħala eżempju naf forsi tiġi intjum iktar meta tkun għajjien. Tibda taqra jew tisma' jew tgħix fi plane fi plane li ma narawx xeħ bħalma klip jisimgħu min jafhem ħafna possibiltajiet. Ma ngħidx li. Jew kif qed inti il-moħħ jelab tricks fuqok, però mbagħad jien naf l-affarijiet inspjegabbli ħafna. Dal-aħħar bdejt nara storja fuq kien hemm inġinier tan-NASA li kien xettiku ma hemm xejn u da qabdu l-unika filmat li jidher li hu jista' jkun reali ta' xi ħaġa tinfetaħ ġol kamra tiegħu xi port. Portal. Ġifieri ma tistax. Stinaqtu maċ narom dak, ma hekk tara filmatu. Ma tistax tgħidu. Le. U l-istess kien mar xogħol u kien beda jaħseb li kien għajjien u beda jipprova jsib xi ħaġa loġika. U beda jara għax u mar jorqod l-istess u s-sodda bdiet tiċċaqla daħal fuq l-internet biex jara kemm xem xi terremot jew ġara. Alright. Ġifieri. Le stejjera kemm trid. Kemm trid. U jalla jaqgħu jiġu għax ġifieri again bħala stejjer sbieħ u għadek ma saqsejti li ma waħda mill-iktar affarijiet li jistaqsuni allura għalfejn tikteb fuq il-ghosts, per eżempju, jew nkella inħobbu l-missier nħobbu. U minn ma trid xi ħaġa mill-passat tiegħek minn growing up mhux minn ma trid bil-fors tidħol fil-mod kif taħseb inti u tikteb ta' jew l-idea tal-istorja anke pereżempju qed nikteb dilesta, a simple story, father-daughter relationship, fi żmien il-Covid. Għadnek l-estate screenplay di, għadda ma ħadmitx. Għasir nexxiri niktib, minn hemm bdiet, għasir nexxiri niktiba straight, ġifieri li da l-missier u l-bint ma jiftemux jiridu jgħixu bil-fors għal daw il-ħabba l-kwarantina, bil-fors fl-istess dar, jiridu jisolvu din il-problem. Għasir nexxiri nagħmilha straight hekk, bil-fors kelli fil-fatt semmejta sissa għax is-sissa da bl-Ingliż. Għadha biex tapplika żob ta' fondiment tikteb u jagħmel sens għax jarawha mhux il-Maltin. Waiting to hear from Julia. Julia tkun il-mara tiegħu dar-raġel tkun mietet, imma qabel tmut tgħidlu le hawn niltaqgħu nibqa' ħajja sal-anniversarju ma tmut qabel. Imma peress li qaltlu hekk baqa' ġo moħħostja li fl-anniversary b'xi mod jew ieħor jekk joħloq the right atmosphere id-dar, għax iblaħ kollu ta' ġifieri, moħħi jgħidli. Sa tħallilu sinjali, xi ħaġa, jew mhux qed ngħid ġifieri ħadd tiġi tiderdi jew daħħala frasu li l-mara tiegħu at least dakinhar sa tkellmu. U t-tifla taħxilu kollox minn għalih li kien qiegħed waħdu d-dar, t-tifla tiegħu kbira ma ħabba l-ostja Covid. Ġiet għandu. Ġifieri qasir nexxieli a straight story għax minn hemm minn straight story inħallija minn ma ndaħħalek l-element misterjuż ta' ghost, hemm ghost, m'hemmx ghost, li f'di l-istorja dik l-iktar li tħoss li raħ li sema l-SMS li ġi battitu t-tifla biex titnejjek bieħ li
del ghost, jew hemmx ghost. U il-Weeping House of Ala dar il-qala. Meta tħares li wara li jispiċċa. Spera li mista naħxi ħal dawk li ma rawx. Fuck it, mo. Jekk għadkom ma rajtuħx. Palissa spoiler, ġifiri għamlu l-mute. Ija ghost story, ġifiri. Meta jispiċċa tinduna, rajt la vera kien hemm ghost. So għandik l-spoiler, madna d-dajjin. Però il-film kollu. Il-ħin kollu ntebbaw bid-dubju. Ġifiri memx ghost, transparent daħħalti le, ġifiri del ħoss u il-ħin kollu qed jitnejgek bina xaħat jole, u di ma toqgħod naħseb fina. Trickster. Di ma tkun żgħir. Trickster. Ġifiri l-attitudni li għandijin fuq il-ghosts minn dejjem bekk jgħidu right what you know anka jekk ma tippruvax tispiċċa bil-fors, isek jekk tikteb bil-qalb, bil-fors tikteb xi ħaġa li you really know, jew li vera tħossax il-Weeping House of Ala, il-ħin kollu Madonna. Sa għasat nirrealizza, jienu nikdbu, ġifiri ma konġet nirrealizza li bat fl-axħar bekk tajjeb li tikteb man nies, għax they point it out, minn bajdu l taf li sawwek sa page 50 jista' jkun li m'hemmx ghost, l-affarijiet li ġraw. Unbat fi page 53, di żgur ghost. Ejja ċaqalquha, ħalli ħalluh sal-aħħar id-dubju. Anke mhux bil-fors tagħmlu għax trid, tagħmlu għax jekk tikbu bil-qalb l-oġġett, bil-fors ħaddaħħal partijiet minn ħajati jgħidu fih. L-affarijiet li jkunu influenzawk matul iż-żmien. Jiena li affaxxinani, eżempju, pereżempju meta tikteb tieħu kull aspett ta' psikoloġija li jkun għaddej bniedem u l-affarijiet kollha. Għalhekk meta iddaħħal dak id-dubju jekk hux hemmx ghost jew le, dak il-bniedem il-karattru ara kif ħajkun qed iħossu. Dal-aspett ġifieri titalmu aktar ma tikteb, aktar ma tikber li apparti li l-istorja tikteba għalik, għax importanti li tikteba għalik li toġob lilek. Ma toġobx lilek tipprovax bella ħal-nies. Mbagħad tibda titgħallem li min ħajpoġġi bil-qiegħda, min sa jieħu dik il-paċenzja jpoġġi bil-qiegħda jara jew jisma' il-film jew whatever li tkun għamilt. Sa tgħaddih minn vjaġġ, u jekk tibqa' tiftakar li hemm xi ħadd u tgħaddih minn vjaġġ, tibda taħseb dawn l-affarijiet, daw il-psychological tricks, il-lop li tilab inti. Saqsejtek kif ħassejtek dak il-ħin. Għax jista' jkun minn, eżempju, il-fenomenu jkun qed jilgħab bl-emozzjonijiet tiegħek. Fim xirid ngħidlek. Ibbeżżak. Għala, x'għamiltlu? Suffering. It feeds on suffering. Jista' jkun. Li qed tajt inti huwa interessanti fil-każ tiegħi. Il-ghost li kenna l-belt, jekk kien ghost, ġifiri jekk hija provata 100% li kien ghost, kien all-right miegħi. Ħafna. Kull episodju li nsemmi qatt ma provaj beżani. Kull oġġett li ġara miktar di ta' Sabateo. Waħda minnhom, però meta nħares li as a collective li hemm ċank minnhom ma nkunx nista' ngħidhom għax niddejja ma ngħidhom il-ħadd. Bil-kem naħseb nofsom għat il-mara tijaj. Imma kienu okej miegħi. Jew kienet, ġifiri, ta' Sabateo, per eżempju, ma tjoffendu li jama għandek u s-għam bort nixilom il-blalen, u dal-ghost, toffendu l-mark le, ħan offendikom jena, jek titħares li għanna stupid way, ġifiri purely logical way, u hemm miktar darba minnom. Fl-istess kamra ta' Sabateo, dak kien fażijiet ta' tfal. Kienet il-games room, ta' kbirna saret, fej kont indoq kelli keyboard tiegħi, fej kelli l-band, konna reħasew il-band. Kont xtrajt fossi ħafna keyboards li kelli mhux bħalaw, ma kelli Yamaha SK15 xtrajtu. Dak iż-żmien kien xi 355 liri Maltin, bajt niftakru. Għax ma rajt il-prezz għand nani għad kifi, l-ostja ħanajt il-missieri li rridu. Ma kien sa jexxiju li dali, ma ta' għatlu, ma ta' ġibti koraċċu għatlu. Badni ma naħdimx għadni l-iskola.
Kien għalli jek tiġi kun għatta sebtu ħat xorta kont nemur. Il-ħanutejn intik tant flus, tafki, xorta u spiċċa xrajuli, ma biex ifemni l-idea t-taħdem għalli ġet, whatever. SK15, u dakka mux tafas tubuttuna għandek sound, dak bil-envelope generators, sound s-sibu, tfittxu, ħafna bottulu sliders kien cool, li yellow, l-Electric Light Orchestra, u mamlu għan famużi dan Madonna l-SK series, taħħom kien per esempio SK 300, kien SK15. SK13 taħħom, whatever. Allora konna għattassijat, nikkomponi, noħloq il-sounds, u sounds kif najt, stjeda sound joġobni, naqba bieċa karta, u daw il-filters, kut tiktibom, daw jgħat 22, li għolet minus 13, li għolet, battikata, biex il-sound kif iġu sħabi fil-axija, najdilom jisimma da sound, man, whatever. Oħt il-kbira, sena kbar minn Tampari, kena namrat kien soldat, esħol tal-ostja kien, jekket jara l-podcast l-lum jiex Ingilterra, Dominka li kell, ma nafx jek għaddu xie esħol, ma dak ismin kien esħol zgur, prik kien, jek ma dek, cheers. Kien soldat. Kien jaħdem biex shift, meta ma konx nkun, ħadd ma kien imissu keyboard tiegħi, sewwa, għax naqlalu għala rasu, ħadd ma kien imissu. Ma konċ ikun hemmhekk jinżel isfel, għax pjano easy biex tmissu, jiexall il-keyboard, għalli qod iżabbab, u tinduna, tmur fil-għaxija tajt. Xaħat misli 1+1, ngħidlu ma, niżel Dominka, għax ħadd ma kien sa jmisli imma Dominik u nerġa' kien jitrenja, kien whatever. Kenna ġlida tal-ostja, jiena ovvjament, għara ma tmislix il-keyboard ġi għamela darbtej tlieta, u l-ewwel darba tajdu Domink, tmislix il-keyboard u tgħaddi. Mbagħad jerġa' jisfidak, insomma ġrad darbtej tlieta kanna ġlida kbira, kienet ixu d-dar, kienet ixu kbira. U darba u ma missux iktar il-keyboard, mhux ħabba l-ġlida tiegħi, jiena beżajtu. Ma beżajtu ġem qasmin Alla ma kien jibżada. U jirrakkonta li kienet idoq il-keyboard isfel u fej kien il-keyboard tiegħi jekk iħalli l-bieb tal-kamra tagħna aħna section jgħinija bil-partitions. Mekk ħalli l-bieb miftuħ u kien moqran unjona laqqas kien jindan jaruħu jala kien jagħmel l-istorbi kien ħalli bieb miftuħ. Qudiemu kien hemm kurutur li dak iż-żmien kien id-dark room ta' ħejja fejn kien jiżviluppa ritratti kien twil u mdus immaġina men il-belt. Ma għodniex inkaħlu nżabbu għem bisfek, isu kantina, kollun kienu mdus, id-daħħa subajk fil-ħajt, sajjen, tant kienu mdus, ija, ek. U fit-tarf tal-kurutur fuq kien hemm isu loċ, imma tal-ġebel. Ma konet faw xej fiħax, titfa sa jinħeċa bil-muffa. U għet jgħajt li kienet idoq u beda jisma growling. Unbatu għaf idoq għal da growling, u meta beda jħares fuq fil-loċ għal li kienem parajna jħarsu leħ, ġifiri, ma growling. U la tafa l-keyboard, la tafa d-dawla, la l-bib ġivi ħareċ, s-sadana ġenerali ma kienx bidem li bħal speċi biċwieċ, bħal speċi, għet nirrakkonta ħilak di għax il-ghost whoever li kien, boy or girl, mija kien all right. Ġifiri jek jenek ħatta ma l-affarijiet l-oħra, looking back, tassew da isu qabbes għalija, isu ħiexow. Vera ura figura, ura. Rapara u parajnej jgħid. Lajnej biss. Lajnej biss jgħid, għassalla biss jaf xira, għax daċ għalinna u għax bat ma żmien ma nafx għaddix ġimma jew għaddix xar. Ma pajnix meġildina, ħana ġifiri. U għek jirrakonta jgħid li tħana jgħid dakinhar men. Niftakru usul bija nofsu bil-Inglis u nofsu bil-Malti kien jitkellem għax kien Inglis. Għandi storja għalli li wieħed kien jaħdem il-belt u mbagħad konferma li Mirko u koll li sama tipo l-istess ħaġa, ġifiri il-belt, jisu hotspot. Il-belt, bon, ta' madwar il-portijiet, ta' li għala, jien il-Madonna nafala, per esempio, dar il-Mediterranu, mux btar kien min jaf kien b'dan jisemutu jow, u l-isptar nifsu, u l-askaris il-lalla, l-askaris Manuelajnen, min jaf xikunu raw. Dak istitutu kien. L-askaris. Tal-ġdim, jek kien mux sejr zbal. Kien tal-ġdim, forse kien istituta xalla bis jaf kem għadda żmien. Forse darba kien grosser un bat għamluħ bar, un bat imma darba kien ġifiri minn kien kellu l-ġdim, kienu jitfaw hemmek biex isom jiziljaw naqra Manuelajnen. Ġifiri minn jaf kem għaw sejja, asni jaf.
prob laqas inti. Però random, memx method to the madness. Nipprova inqabbel kultant pereżempju storja smajtalem u smajtalaw mbagħad pereżempju konferma li daħet ostja. Bħal tal-White Lady pereżempju. Tagħmel sens alla, ġob dal-post ma jafux il-xulxin. Mbagħad hemm ħafna affarijiet strambi. Da suġġett vast man, ma tispiċċat. Ekku. Naf min eżempju permettejt inti spiritu tajjeb. Sieħbi kellu garax u kien jgħid li jara del. U risqu tajjeb il-garax. Fimt kif talaq il-garax għalli missjajtu l-garax, jiġifieri. Istra. Daw l-ister tismaħħom. Tismaħħom, qatt ma rbaħt flus, qatt ma rbaħt xejn laqqas l-iskola. Kienu jagħmlu li darba rbaħt fis-satar, kienu jagħmlu competition tas-satar. U tawna xi toys. Darba pija qatt ma naf li rbaħt xejn qatt ma rbaħt. Però jekk kien ghost, jew kienet ghost id-dar, mija kienet all right. Però xorta jaqbal element li stramp u tittaħseb tibda tgħid. Hemm fatturi li jista' jkun ibbeżżak jew hekk naqbad ngħidlek intention li joħloq il-biża'. Il-biża' inti meta ngħid il-UFO. Eżatt. Isa intention li tħossek feeling hekk ta' kif naqbad ngħidlek jisu emptiness man jisek. Ma dej jekk ġifieri ma kontx tripjata għal Kristu int li għandu big deal jekk vera rajt UFO mir-baħar. U jgħal oħra kienu tripjati daqshekk, jew ftent magħhom jew jekk vera fucking big deal. Issa dal-aħħar ġifieri għetlek ħadet l-interview waħda ġifieri u skoprejt li xi ħadd ieħor kien ra minn naħa l-oħra tal-port. Minn naħa l-oħra tal-port. Dik storja cool hekk. U faċċata tiegħi kien hemm min nies qed jistadu. Jiġifieri kif iridu jitkellmu dawk in-nies li kienu qed jistadu. Kif kontu tripjati kollha u kif jista' jkun? Vera. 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 Qatt jien fl-episodji tad-dar ġifieri qatt ma bżajt, qatt ma kienet ġifieri le musta nitla fuq nagħmel toilet kien toilet fuq għax qed nibżan li forsi ma kontx minn dak it-tip. Però meta minna msaħra da adulti ġifieri, meta għamilna sensiela. Ħadda xi programma minna konna nżuru postijiet antiki storiċi. Dar Mediterran, Manuel Island, il-Berġa ta' Franza, l-Inkwizitur. U di li ħanajlek l-Inkwizitur ġraddi. U Berġa ta' Franza hemmhekk sess ukoll waħda mill-iktar affarijiet tajbin li qabdu fuq kamra, x'tieqa tinfetaħ minnhom kamra. Tinfetaħ weda. Imma di tal-Inkwizitur għax kienu fuq il-biża'. Again, mhix it-tip li nibża ħafna fis-sens ġifieri, imma t-esperjenza aħlu ġett. So jien pereżempju wirdina jekk nara qiegħda warajk hemmhekk, so ngħidlek unu wirdin. Imma u noqtola, ġifieri nżażarbuna u noqtola, forsi ma nsabbatix mal-pjano x'tannek, imma noqtola. Però jekk tgħidli Mark hemm wirdina fuq spaltek warajk, taħsadni. U di l-istess kien ċara, niftakar konna qegħdin da konna morru nagħmlu by day morru palazza l-Inkwizitur, kien konna historien ma ngħidu għawek taf minn għamlu għawek ġifi konna għatu historical information l-udjenza. Imma mbagħad konna meta kien jidlam konna nitfu kullum kena night cameras, kena xi 3 jew 4 night cameras u nagħmlu dak li ngħidu night tour, nduru biċċa kena medium magħna jew tnej. Għad nirrid nisma' ktar bullshit, whatever. It-tnej li huma jekk qed taraw il-podcast Adrian. Liħor kien ħallu kox illa kien jismin, għadni nħobkom sallum, imma bil-bullshit li kien jorox miħalqom għalla timla 30 ktib, whatever. Billej, konna nitfu kullum kien, aħna konna sejħuru night tour. Kien konna l-crew, ġifiri, 4 kameras, night vision, il-historian kien jibqa' manager, kien konna xi guest, xi VIP guest jidur magħna, xi program kien popolari. Ġifiri, ħaniġi magħkom, ma kien jiġi pereżempju VIP għajdek għajdu għajja, fakir. Imma di tal-Inkwizitur. Kullum kien tistgħu dduru all access areas, imma hemm kamra partikolari store, kien hemm ġofija din il-Madonna store, bħala kamra kienet kbira ma kienetx palsa l-Inkwizitur sabiħ jarmaw vera jarmaw bellezza. Imma dik kienet issa store, imma kien hemm dil-karrozzella tal-mejtin. Ġofija, taf kif inhi. U wicked bħala prob vera
taraħ li huwa ġett ġifieri makabru, mhux sajbeżak ġifieri taraħ, imma da min kien għalinna biex hemmhekk għamluh żgur ta' billahi ma ta' titfu. Hemmhekk għamluha żgur għax xi ħaġa ħataraw, xi ħaġa ħatisimgħu. Anyway, għamilna s-section tagħna hemmhekk ġifieri titfi jekk hawn xi spiritu għamel ħossu ma jiġri fucking xejn men tal-qamel kienet tal-qamel l-iktar ma kellna high hopes għalija di żobb ta' kamra. U meta sar il-ħin u fuck it, itfu kollox men. Kien baqa li jisu ma nafx forsi 5 minutes fuq kamra minnhom, fuq camcorder minnhom, waqaft il-kulħadd biex kulħadd jitla' fuq. Għal-break għattilhom ħaniqpaw waħdi, sakemm tinħella l-batterija b'kamra waħda, di qiegħda on tape, b'kamra waħda. Itfu ħadoqgħod waħdek u men. Ħanoqgħod waħdi. U jgħad bil-camcorder fidi li qiegħda on tape. Ma tara xejn li f'saqajja. Jekk hawn xi spiritu ma nħoss men. Jien, għax jien esħol, basta waħdi, għamal ħoss, għax naf li musa jiġri xej. Anyway, eżatt kif tara l-batterija ħataqa, so eżatt taqbem ħataqa at night. Dajt, għax jien pastas, għamel ħoss qabel tispiċċa l-batteri, eżatt kif ħataqa il-batteri, issa taqa ġebla żrara ħdejjek. Zrara. Ma kien hemm xejn. Le, ma kien ħadd waħdi, zrara. U dak il-ħin għax vera ngħid li ma nimsax għax vera għandi gazzi ġifieri imma dak il-ħin mhux minnek. Naħseb qatt ma bżaj daqshekk għax il-kam kullu kien mitfi. Dlam fucking ċappa daw li kelli daw l-aħdar tal-LCD tal-camcorder dak iż-żmien 2011. U din tfiet men u ġifieri u dlam ċappa hekk. Kien ifriżajt għajen. Ifriżajt, ġifieri sakemm qomt minn bil-qiegħda u mxejt lejn il-bieb li id-dawl, ix-xaq dawl li kien hemm taħt il-bieb hekk bdejt nisħajjenni mixi lejn il-ġenna minn. Tant tibża vera tħossaw jitlalek xewk issa hemm xatt warajja jekk mhix naraħlu ġiet ibezza. Xi ħadd ħares lejkek dak il-feeling li. Anka l-ħsieb, anka jienu ngħidha issa, da bħal meta tara film tal-biża pereżempju, u jispiċċa. Xi naqra r-residju tiegħu tajt fid-dar tiegħek men se joħroġ xi blob minn ġol bieb jew imma xi naqra tħalli fuqek il-moħħ jieħdok f'dawn postijiet. Għalu li storja tnejn minn nies, ġifieri kienu qegħdin tnejn flimkien. Kienu qed qasmu minn tal-pjetà u biex jifrankaw dik il-biċċek. Taraw il-bombi. Tas-siġar, tal-bombi fejn is-siġar. U bdew jaraw xi ħaġa taqsam minna għall-oħra minn fuq siġra għall-oħra. Estrina. Imma xi ħaġa humanoid, mhux xadina men. Tipo. U daw sakemm imxew men baqgħu bil-feeling hekk. U tfajla kif marret id-dar bdiet esperjenza affarijiet strambi bħal mettejt inti. Jew jaqra l-mobile waħdu jew tisma' ħsejjes. Issa ġarret xi ħaġa waħda. Jista' jkun kombinazzjoni wkoll. Halloween bħala stejjer. Tiġi tgħidli Halloween ma moħħi jibqa' jgħidlek dik il-ġabla dik ġifieri il-ġabla waqgħet wieħed u mela waqgħet biċċaġir men tgħidli ma dak il-ħin jista' jkun imma bħala stejjer sbieħ. Tirrakkuntom kien ngħidilek xew. Sara meta tirrakkuntom. Bekk sbieħ l-istejjer, bekk inħobb għaddi, probabbli nibqa' nħobb nikteb il-mister. Xi ħaġa fuq audio jew hekk bħala żomm. Il-ħna u hekk. Le, il-ħna le dejjem dal-Madonna jew passi jew tektik. Imma ħanajlek di, meta kont nagħmel da programm, ma kull ma minn tiltaqa' jekk imlejt il-petrol jekk mort nixtri l-ħoss, taffejt mur, donna jo, mur, isma taf xi ġali dal kulħadd jgħid l-istejjer darba. Darraġa ma x'inhu. Bat li klip, meta l-mobile 2011 il-mobiles kienu għadhom fucking primitive. Imma kien jiffilmja, mar inaddaf il-qabar ta' missieru. Għana prova ngħidha sew di, prova niftakara sew. Ma jmux qed jaraw ukoll. Kien imur nadda fil-qabar ta' missieru kien mandra u peress li ranġaħu ġabu sew rrid jiffirnjalu biċċa il-qabar ta' missieru biex jurih il-ħutu li natfu. U kien kellu ġiex titfal. Spera mx naqanni, kellu ġiex subien. Kien jieħu l-kbir miegħu iż-żgħir qatt ma ħadu u qed jiffirmi biċċa żgħira ftit sekondi hemm ġifieri l-qabar qed jurih il-ħutu li huwa nadif u lest. Meta beda jipplejjah hemm voice tismagħha mhux ċara, ma tismagħha. Once li suggestion jitfaw ilek ġa moħħok tismaħħa. Hemm voice
u tinstema li. Ma setax jeditja, jien naħlef li dak iż-żmien ma kienx easy li jeditja. U da bat li rock clip li l-donjox dak jagħmel programmi. Qed tisma' voice tajjat l-isem tat-tifel tiegħu iż-żgħir. Issa it-tifel tiegħu iż-żgħir kien jismu Mark, il-voice ma isu qed jgħajjat. U l-missier interpreta li għax l-żgħir qatt ma ħadu jara lil-nannuh isu. Imma tisma' il-klipp għadu għandi. Nibatulek. Cool, ġifieri. Kull tajt li ma xista jkun din mhux ghost, ma cool bħala storja. Le, daw l-istejjer men tal-. Mhux qed ngħidlek li ghost, għax jista' jkun kien xi kelba jibboħni nafu bħala dollarata l-bot u tajt is-suggestion jew jien naf imma cool bħala storja. Il-fenomenu stramp ħafna men bda biex kif naqbad ngħidlek. Biżżejjed kellimna fuq ghost ġifieri. Mela. Imlejnieh il-programm. Lost ja. Imma ismani, daw l-istejjer vera interessanti. X'taqbad temmen minnu. X'taqbad temmen għax li. U importanti li temmen. Jew le, mhux qed tgħix il-ħajja normali tiegħek u vera, ma jien kurjuż mennu nibda ngħid. Dik sabiħa l-kursita hija. U kultant tiekla. Nibda ngħid. Imma tgħid dak il-bniedem ħass bħalma ħassejt jiena u daqra. Tibda jien bissa għalla. Le, mux waħda imma vjeru. Interessanti ġifieri, speċjalment ma tkun a collective experience. Ma tkunx għamilta waħdek, għandi biex tajma Louise u għodek. Darbos jien kun ġejn bil-lalla sar il-ħin. Darba rajna tokis tal-aħħar u nizlin, konna ngħixu l-belt u nifas il-ħara tal-klip. Eżatti qabelna sar qudiem l-bieb. Zop bla bla bla. Insajt iż-żraben it-tnej qabel tħalt mis tidħol bihom u niftakar iż-żarbun il-ħażin tfajtu ġobar mill-bilma qudiem il-bib tal-bitħa. Nistess famuż bib tal-bitħa. Kont adult qed nagħmel ġifieri jien u Louise ġejjin lura minn Tokis. U ieħor ħdieħ. Whatever. Tlajna fuq ġifieri ġraw affarijiet li strange ukoll ma biex naġġel l-għada filgħodu. Għajmitni ommi, tidaj fuq xajnejk, ma ta' tirfsu l-ħara għara fejt nimxu u għek, l-għada il-żarbun tijaj, il-parkjat wara l-bieb tijaj, ġifieri, tal-kam ta' sodda tijaj, u tarġivu tal-balem ċabsin. U kiku ma kienx jam Louise miej, ġifieri, le, rajtek, Mark, tinżom titfawfi. Diku, il-collective experience, għax kiku tkun wahdek najt l-ner, festu pajtila, għala folja xsibt li tfajtu wahdek, għana folja ma xrobx dakinhar, ma Louise qatt ma xrob, jew pejjibt jew hekk magħha, speċjalment fil-bidu. Jien smaj stejjer rajt ritratti ta' wieħed li xtaqt tajhomna biex nitfgħuhom fuq il-podcast. Jiġifieri affarijiet li rajt xi ħaġa minnhom irnexxina nagħmluha, pereżempju nibbilanċjaw siġġu fuq il-ponta men. Imma biex tqiegħed affarijiet oħra fuq is-siġġu diffiċli mbagħad biex tibbilanċjahom. Sakemm ma kinux imwaħlin bil-kollha. Għax inti ta' fiex ħadd jibbilanċja s-siġġijiet u kien joqgħod jagħmilhom biex ġossali biex jitnejjek. Le, hawn min, daw li jibbilanċjaw il-ġebel. Xin ġebel żgħir u ċaqgħu min hawn min. Ma li taqbad siġġu plat. Le, cool kieku vera. Jekk nara bajnejja ngħidu wicked. Hawn xi wizard. X'nagħmlu? Nirrapjawha? Biżżejjed kif tirrapja soltu. Ngħidlek grazzi tal-ġejt fuq il-podcast. Le, my pleasure, thank you tal-li ġibni apparti ċejt. Forsi darba oħra nagħmlu xi ħaġa oħra fuq. Jien ġilt kelmu fuq il-Ghost. Le, fuq il-film li jmiss. Għandek xi proġetti ġejjin? Issa l-estej l-screenplay għal-film u bdejt nikteb u fuq l-estej din is-sena l-ewwel sensiela tiegħi wara 17 sena. Ġejt nikteb għat-television. Ħelwa wkoll jem naqra mistieru wkoll fiha, ma nafx hekk hemm Ghost. Qed nipprova nirreżisti li nerġa' ndaħħal Ghost. Daħħal jew fuq id-darba. Ma mistieru, missing child. Ċorta naqawi kien imma sissa nirreżisti li tkun Ghost. Issa ngħidlek wara l-programm ma xi ħaġa. Thank you tal-li ġejt għall-podcast. Cheers, man. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe għax tgħinuna ħafna.